Kulħadd jiftakar meta faqqa l-iskandlu tal-Panama Papers fl-2016 u dak kollu li kienet żvelat il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Kulħadd jiftakar il-kritika li kien irċieva l-korp tal-Pulizija għaliex ma investigax mal-ewwel l-akkużi serjissimi fuq Keith Schembri u Konrad Mizzi. Kulħadd jiftakar l-emails li għaddew bejn Nexia BT u Mossack Fonseca fil-Panama. Kulħadd jiftakar kif madwar id-dinja dan l-iskandlu kien ħoloq terremot sħiħ bi Prim Ministri jiġu investigati u politiċi arrestati għalkemm f'Malta dan kollu ma seħħx. Issa, it-Times qed tiżvela dik li tista' tkun parti mir-raġuni għaliex il-Pulizija dak iż-żmien ma investigawx u kien biss sena wara li ttieħdet l-informazzjoni mingħand il-kumpanija ta' awdituri Nexia BT. Skont żewġ sorsi li tkellmu mat-Times of Malta kien l-Avukat Ġenerali Peter Grech li tal-parir lill-Pulizija biex joqogħdu attenti meta jiġbru l-evidenza mill-uffiċini ta' Nexia BT. Dan għaliex skont l-Avukat Ġenerali din il-mossa tal-Pulizija setet tkun drastika għaliex kien hemm riski legali. F'nota li kiteb lill-Pulizija f'Mejju tal-2016, Peter Grech insista li l-Pulizija jkunu se jindaħlu wisq jekk imexxu fuq ir-rapport tal-FIU li ma rapport kien qed jagħti parir biex jiġu sekwestrati u investigati s-servers ta' Nexia BT. Dik id-ditta li kienet fetħet il-kumpaniji sigriti fil-Panama għal Konrad Mizzi u Keith Schembri. Jirriżulta li l-persuni illi rċevew din il-famuża nota tal-Avukat Ġenerali kienu l-eks deputat kummissarju Silvio Falletta u l-assistent kummissarju tal-Pulizija Ian Abdilla li issa tpoġġa bħala direttur fil-korp mill-kummissarju l-ġdid Angelo Gaffa. Intant meta kien mistoqsi mit-Times dwar din it-twissija biex ma jittieħdux azzjonijiet drastiċi fuq il-Panama Papers, l-Avukat Ġenerali għażel illi ma jikkummentax.